spettatori jina ma' fissem il-Molta Racing Club nil-għakom għal-din l 40 l-laqa ta' l-istagġun organizzata għawek ġewa il pless sportiv ta' Molta Equidrome il-lum it ta' novembru 2024 l 40 laqa ta' l-istagġun kifedna ser tibda b'dina il-tiġrija riservata rezervata għal-zwimel tal-klassiko per oper 2600 u 40 metru hija id-distanza minn numru jħed konflitt 2 ġak de la Vali, minn numru ta' faslu Lulu 4 erba' de l-Ormeri, 5 drol de destin, sitta arikendu tamp, seba bot breton, minn numru tminja dofin i bebel numru d-disamba, ġwad Fervill, 10 illiko sar, minn numru 12, head over heels, 13 i-star, 14 favori denej, 15. Express Novo għawek bidu uffiċali ta' din it-tijrija, tara l-konfli il-marfa u d me mekkal dak li huwa Tony Deman u segwit immedjatament minn droll de destin unbat manna ħata barra għattak saħtu għammek e ta' favori de illum il f'idejn għafdat fi li kellu bidu tajja pa' din li t-iġri għakf għedin għara minn fil-kman, tal-kim għetibda minn dik li għja tieni fil-lira Mek u għammela -ke e -ja, me favori, Denej ta' rodnigat il li jgħat jinsab uh, fil-kmanta t tiġrija minn dak li juwa konflita ta' unide Manuele jisegu un bad de destin ta' Sheldon Gauċi jemmek il-li issa manna ħata barra tijaw jara ġej lil idiliko sar ta' Joseph Sheri manna ħata barra pero jgħavvanza u koll faslu lu il kino li poġi li zimel tijaw barra ta' lider bat tak saħtu. din il-fazi għet jiprofa jimuru juhulk kmant Rodmin għat tħalli dan e kif ma jofri lebda resistenza kif dawn iż għaddew l-ewwel 700 metru mill-bidu ta' din t tiġri anzi 800 metru mill-bidu ta' din it-tiġrija, issa kellna lil fast lulul huwa t-tielet żimel li kien għawek fil-kmant mela issa li qegħdin nagħlqu l-ewwel 1000 metru. Ta' din it-tiġri fadal madwar mil għawek, jibqa' nejn fuq naħda barra fil-mikxuf. Idilli kossar, segwi dejjem minn konflif fir-raba' pozizjoni, mbagħad droll de destini naqat ma dawn Charles de Giorgio per mezz tal zimel tijaw Head Over Heels li jissa jmur wara zimel fil xuf jamel palu Dog de l ta' Brian Healy. Jinqataw xifti tal-jom dawn il-seba emmek għannan bat l-spazju minn dawk li juma Bod Breton l-lum Min minn sidu Elan Spiteri ma' barra barata dawn et jibrofa javvanza pero Harry Kendu ta' ampi li issa li jissa et jibrofa mal grupp ta' uddim għal Dillin Balda kienu, jek kif zwimma l-oħrajn, jek jamlu l-istess wara, zwimma l-palmumma ajs star kif u koll għanna u koll ma il grup ta' li l-dofin biex bek, Din il-fazi tal-tiġri, jek jinkomplu naraw l-dawn il-parteċipanti t-lajn dejjem. Bdina l-ordni din il-fazi tal-tiġri, jekunu dejjem il-lider fast Lulu u. Uh, favori denej il-edin itellaw u jizommu l veloċità ta' din it tiġrija f'din il-fazi taħħa għawek dejjem issa edin naraw li l-dawni zmimel ta' uddim juqorbu fi dritt tal-facċata biex bekk ikomplu blandament pozittiv taħħom għawek issa illi no il-baldakino akwista tull vantagġ pro l-attakki ġejjien minn konfli u ħarikendu tam issa li naqqas xiftijt favori d denej Droll de destin et isegwi warajom emmek fil-raba pozizjoni avvanzatajjef din il-fazi tal tiġrija meta issa tħanna Bil-axħar gurva u 400 metru għat min faslu l għandu vantax ta' minn konfli u ħarikan du ta' għamp de destin ni segwi tajjeb għara dawnin għataw xifti tal dawn l-erba biser tkun il-battalja bejnietom għarreb ta' din it-tiġrija konfli jibda l-attak man naħa ta' barra tal-lider fast l-lulu, fast l-lulu u no l-baldakino minn konfli ta' Tony De Manuele, droll de destinu kol johroċ man barra u jibda l-assalt finali tija u, fast l-lulu li għadu ed il vantaġġ għal no il u il-baldakino. De fast l-lulu għawek minn konfli drol de u droll de destin, fast lulu minn konfli, droll de destin u tamp il f'dik raba pozizjoni għawek, kif għedin taraw sinjuri mela rebħa għal nowell il-balda kienu biex jkompli u fuq il-meeting pozittiv li kellu nar il-ġima illi għadda għawek din id darba il-rebħa tasal per mezz ta' fast lulu fast lulu il-mar u fl-axar 2000 metru u bekk zam il-lead tu il pija ta' trije. għu għek edin naraw il-tini tiġrija tal-program il da minissa din ija rizervata għal zwimel tal-klassi bronza għu għek għanna bil-numru iħet l-best match tnejn figaro fan kadol de la Noemi bil-numru erba mba insibu l-Waiki man. għamsa Ernst de Zangl bil-numru sitta Kupidon de Bassar u seba OSLJ, mittini fil-lira un-ba insibu erba parteċman di johra il-numru 9 ta' ġuleja mip, 10 ila d-dor du vinoa, minnumru 11, Venia Breco minnumru 13, Jackpot, Vizija, u ekanna, propju zimel minnumru 10, li huwa debuttant f'din l-etġija, din naraw il-bidu uffiċjali ta' din l fuq il-distanza ta' 2640 metru, biex bekk edin naraw propju il-dawn il-parteċipanti il-lista edin narawom emmek propju b'kliferti kalleja jihul l-kmant permessa zimel tijaw kubidon du bassar unbat mal naħata barra tijaw et javvanza tajjeb emmek il-numru se ta' OSLJ. Oh yes, Tijet pozizjoni kadol della 9.000 emmek jider illi għanna propju skużawni il now il-baldakino per messa figaro du da Nobel il baldacchino mux dilin baldacchino il raba post għal Mario Falzon per mezz ta Waikiki Man wa OSLJ il-li al Rodnigat jinexilu jihu l-kmant ta din il tiġrija minn l-istess kupidon du bassar il-li mure fil-izom post wara l-lid sam il-bidu tal-hruċ tal-karotza un bat Blue lines vi mel pal-mumma figaro du-fan fil-mikxuf insibu il-numru 11 fenja brick biex bekkija id-debba ta' Sashar Kortis li tila nejn fuq naħda barra fil-mikxuf din il-fazi tal-tiġrija Dejjem segwita minn dikrija mek xeris farruġa permezz ta' debuttanta il-ador du illi tila tajjeb mek madwar il-ħames pozizjoni mannaħta barra ta' Figaro dufan għalkemm għal-kem issa u koll naraw l-avanz ta' Jack Podvizej, ta' Charles de Giorgio, l-ħakma Wajki, kimman un bat ġuleja meb ma' Ernst Dezang l-waradaw. Kadol de la Noemi ta' Dillin Baldakino l laħar pozizjoni għal-Toni De Manuele illum fuq best. Match, biex bekk, f'din il-fazi tal-tijrija, instawnejdu għek jgħati jimbidel xejn għajr. Issa, attak jasal jgħati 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 de la Noemi jgħati li biddel il-veloċita' ta' din jgħati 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 ta' Ta uddim jgħati uddim jgħati jgħati ta' jgħati fuq jgħati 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 l l jgħati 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 ila dor duvinwa il-li għetjina xila emmek zom il-pozizjoni ta' t-nejn fuq naħta barra filmik xu jibqa t-lita fuq naħta barra għadol de la noemi jiseg u fdika l-ordin de Giorgio mermets, ta' jackpot vizej li komplitila t-ila fdina l jawek. fazi ta' t-iġrija il-ħames il post għara Figaro Dufan minn dak li juwan baħt Ernst Dezzang li kif daw li komplu javvanzaw fi dritta tal faċċata il-ritmu issa ola u jesselġe jirrisponda tajje pa talba ta' rodni biex issa jgħatif taħtu l mill-attak ta' dak li huwa jackpot vizej li mur fit-tini pozizjoni għal-ċalz De Giorgio, 500 metru għat OSLJ yes, minn Jackpot Vizej ti lab saħtu kol min naħat Figaro Dufan isa, idur, barra, ghurva, remenda, ziml, li jiss tidur tlita fuq naħda barra f'din il-gurva għal Now il-Baldakino, velocita tremenda għal Dani Zimel għet jattakka fuq il-leaders min naħat ta' wara għedini komplu jiprufaw jittilaw veloci u kol Zimel oħrajn, pero OSLJ yes, u Figaro Dufan jidru yes, li sar ikunu għedini jissiltu għarrebta din it-tijri jameta ikun finalment OSLJ li jine jibda l-sprint tijaw ovjament ta' kalma, et jirne xilu, frisk, għawek zimel ta' rodni għad biex bdalli sprint għawek biet xiftit il-figaro dufan, għawek u koll, Franka fxi diffikultajiet li setaw jinqalaw matri tull l-axar 200 metru biexbek ħareċ rebbie nistanajdu għek mot kalm e, u minajr ebda diffikulta u riskju Izzimel ta' rodnigat emmek OJS LJ. Mela OJS LJ kif stajtu taraw u għazimel l-ħalk mant kmini f'din it-tġrija madwar 300 metru 400 metru kollox wara il-bidu taħħa u min emmek ebda diffikulta Rodnigat biex biex ikkontrolla tull triq kolla u ħareċ rebbieħ dan iż-zimel SLJ fiż tiġrija tal-klassi bronze. Għemmen nifraħlek dan il-zimil OSLJ, me zimil li dan l-istagġun etjuri forma kbira, kellek il-numru seba, pero nesċilek mill-ewel tmur fuq u biex tikkontrolla. Zimma kallu staġun tajab, dal staġun, zimma għadu ġej mill-ewel, kajem numru għoddim, Għad il ħallewni Triq tissa Fil-fat rajnik ti kontrolla tal muħta għanki li l-ewel dawra kienet pjuttost slow, veru li l-lum l-artija ftit t-ila u kol, pero da' zgull għawilak għal-bek u l-imbat fl-axar dawra ma tanċħasir kollu problemi. Jatajtu għamismija fil-bidu, għallewni kujt matri, għandhom il-chance ħafna meta tidriera. Yeah. Rah sinjuri għawek għedin taraw il-tiġrija għal poniet ta' Shetland, ponijiet ta' Shetland li jġru ta' għawek għanna ħames poniet, kif tistaw taraw b'numru jħed Sargent Spotty ta' Mazin Bilok, Katnejn Mistri, Maraja Farruġa, b'numru 3 ta' Bella Ciao, Hayley Vella, ħamsa Spotty Champion Mattias Bezzina, u b'numru sitta Amazing Woman ta' Edilson Baldacchino, Din naraw il-din il-tixrija tal-klassi silver fejn għawek għanna l-dan il-poni fuq u d naraw il-mistri ta' Maraja Farruġa il-li il-kmant minn dak li huwa Sargent Spotti ta' Mason Billokkom bat insibu fil-tilet pozizjoni l-bella ċaw ta' hej li vella l-vantaċ huwa enormi pero għawek għal dan il-poni bil-numru t-nejn u għawek Maraja Farruġa mela xrebiħa per mezz ta' mistri. Min Sergeant Spotti ta' Mazen Bilocca u t-tiret posta bella Ciao ta' Hey vella fil raba abba posta jena n-numru ħamsa Spotti Champion Mattias Bedzina u l aħħar pozizjoni għal Amazing Women ta' Edilson Baldacchino. Maraja, um, din... Uh dan il-poni mistri ilek issu, mxħazin u veru. Pero l-lum nistaw najdu li kont izek għed t-ġru għadek. Iwa, iwa. Poni sajje pux. U għadna rizultat li xlaq, li Kont għed t-realizza kem kienu l għura minnek l oħrajn Le, imma xarist l għura hin imma izni ma bdejt natika għasom u għax rajtek dritta dritta tħares il-qoddim jena. Maraja, kem ilek issa suq il-ponijiet? Naxseb xie tlet snin, erba, u dajem blistess poni. U kem għandek zmin? 14. Għandek 14 issa, u dajem blistess poni, xandu speċjali mistri. Nuhu pjaċir u xmijaw u kujiet u dejjem jiprofa jidri kemm jistawx. Nifraħli. daw koll tillet iġrija tal-program, din id-darba rizervata l-zvimel tal-klassi silver, fejn għawek għanna propju madwar 13, il-parteċipant bil-numru 2, Dream Turgo, bil-numru 3, Tambad Grisby Duvivier, bil-numru 4, għanna għawek il-dak li juwa Fosbury Z, bil-numru 5, ċekita De Jupil, 6, Torondor, 8, No Pressure, bil-numru 9, it Tini Filira, Simp Trisha, 10, d Delijar, bil-numru 11 Epi Love, bil-numru 12 Epi Fun, 13 Erwin Debom, 14 Evita Destre, bil-numru 15. Dur fanna wek, għanna zwimel li nistanajdu wek ħadu il-pozizjonijiet taħħom għal karotza tatlu, jina taw il-bidu ftit tal-metri ilu, ba' foz bil-ġet mek li nesilu johroċ b'saħtu f'din il-fazi tal tiġrija, foz bil-ġet ta' mela imur propju fuq u din f'din il fazin bat għanna emmek izwima l oħrajn segwuħ naħata barra kena il-bidu veloċi ta' no pressure li telaq saħtu bin numru t-min jaw mill ewel jiprofa emmek jihu l-kmant ta' din it-iġirne xil jamel dan al-kem għatta kiħor din id-darba għet jasal fuq minn dak li juwa ċekitto de li jissa fl-imkien ma nowel balda kino għet jiprofa javvanza t fuq fuq naħta barra tal-leaders biex bekk, din il-fazi tal tiġrija għadin naraw l-dak li huwa no pressure li zom il kmand minn fosberi Z, Mek, li kompli Mek javvanza din il-fazi tal-tiġrija propju wara dar il-leader un bat inkomplu f'dika l-ordni jemmek bizwim l-oħrajn fostom dak ta' Jean-Claude Pace Dream Turgol jinsab it mal-naħa tarde il f'din il-fazi tal-tiġrija dawn il-parteċipanti i-komplu t dejjem f'din għal-ordni b'dak li għuħaċa kitta deġu pil fil un f'unbat għanna wara t-tira tajja per Mekendru farruġa per mezz ta' dik li hija evita destre għawek pozizjoni tajba u kolla l-din id-debba wara zimmel fil me ta' niftakru li kienet għet bin numru 14 mal-karotza ta' tlu għedin naraw dawn il-parteċipanti komplu t dejjem f'din għal-ordni 300 metru ta' dine li tiġi jenistaw najdu għek nofs id-distanza diġa ija koperta għal dawn il parteċipanti biex bekk. F'din il-fazi jkomplu naraw un bat, oħrajn fostom, il-sitt pozizjoni għal dak juwa zimel id-debban si simtrixa ta' propju Paul Gaglian, bati ċezmar Gafa per ta' Grisby, du Vivier, lajn warajom, bati durfan ta' ċazka milleri, kifu kol Alessandro Grek, emmek l ordni per mezz ta' Happy Love, meta fuq u dim, u il zimel No Pressure li kompli emmek fil-kmant għal dak li juwa Kerstin Gaglia, jkompli tila nistaw id fil-lead ta' din il-tiġrija nistaw id ma' kellu lebda' diffikulta biex jiddefendi il-kmant illi zam kważi il bidu għadin kif dan il ikompli jisib waraħ li l-Fosbury li kien nel zimel li ħa il-kmant fl ewwel fazi tal-tiġri jarod ni kontenti segwi wara dar il lider ċekita de xupil prova iżomm il-pace ma ta' uddimu għal-kemissa wara li ġerad sa' najdu għek 2000 metru fil-mik xufe kollu xiftita diffikulta biex il-ritmu Dream Tour Goider jider immek ke pozizjoni tajba fit-tiret pozizjoni ma' ar rail ti' avvanza waraħ kli kalleja per mezz ta' epifan li tira tajjeb fil-raba post l-spazju li għandu manna ħatar il da daw jinqataw ċiftit għal-jom minn dawk li juma l-insegwi turi taħħom fej għedi prova u koll li laħħa ma din il-ġlida emmek happy laugh ta' Alessandro Grek ma' ħata ġewa, pero fuq u dimu għan no pressure dejjem minn l-istess fos Jet, ġet Anna, għanna l-dak li huwa epifan li tira b-saħtu għawek għal-klifferti kalle jissa fl-sprint finali tijaw fuq no pressure u epifan għawek li għedin fuq u għal epifan minn fos emmek kifu dak li huwa no pressure rebħa awek għal zimel ta' Clifford Kalleja. Epifan il-bek jirne xilu joħroċ rebħi din it-tile t-ġrija rizervata l tal-klassi silver bi sprint sabiħ mal-naħa tar-rejl jirne xilu jelep l-dak li huwa fos li daħal fit-tini post kifu kol il-leader ta' t no pressure li finalment il-rezista

minn mindu erġaj bdejt tissu wara l-incident li kien kellek fil-bidu ta' dan l-istagġuna. Minna xur twal naraw li ma' stajċ issu fil-fat kien bissu wara l waqfa ta' s-sajf li erġajna għedin naraw u fil-korsa tal l-marsa. Iwa, kena xie eksidentu għu għafariet. Iġru? Għalġiħat għallu, għarajt issa? U għarġajna bħdajna Dan iż żimel Epifan kien t sitt t-ġrija tijaw għaw Malta, pero l ewwel rebħa U jekk minni x-sejra zbal kienet l ewwel darba u kollet t-sukun t-ift t-ġrija. Ejju, ċempilled il-ġimma, għalli kandekx fijo. Masħad d jew hekk U r r l-ewel. tal-program dinja hija riservata zwimel tal-klassi bronz fejn kif qegħdin taraw hawnhekk e, propju għandna il bidu tal diklija li Malta Sweden Denmark Encounter Race hawnhekk għandna e, propju e, dawn il-parteċipanti svedizi u mid-Danimarka li huma u e, wkoll rappresentanti tal-Amicher Clubs ta' dawn il-pajjiżi fejn qegħdin narawhom jallinjaw ruhom mal-karozza tatluq bin numru wieħed għandna l-Fiġi Badrek ta' Rodnigat 2 Eros de Clevens per Damberg, bin 3 Foxtrot Maybe, Mengt Olsen, 4 Eromanga, Manga, Monika Salgren Frommel, 5 Hip Hop Renardier, Bjarke Hackensen, bin 6 Diva Dupadwang, ta Polga 8 Quickspin, ta' Clifford T. Kalle jambat edin narawa wek ezwi me fostom. L-Oro Dog numru ta' Enrik Pedersen. Asha just be proud misu, min Michael Jorgensen. 11 boss crowns. Nawil no, baldakino 12 jaguar dekajjo debuttant għal xeris farruġa. Iddin il-kmant għadu mill għaditu debba diva Du Padwang, għang illu misju għam minn pol għal minna minn minn Fidġi Badrek ta' Rodnigat. t t pozizjoni emmek insibu l t t ta' dak li huwa per Damberg. Um ma' n-naħata barra jgħat joqrop Just Be Proud, Missju mill-ġerrejta uh, d Michael Jorgensen, emmek li jgħat joqrop tajjeb mal naħata naħata barra tal-leaders mur fit-tilet pozizjoni dan iż Just Be Proud, edin joqrobu koll wara ba' bat zwimel oħrajn fostom orodok ta' Henrik Pedersen, kifu ukoll il-numru ta Fox Trot Maybe, misju minn Bangd. Olsen, għawek dawn il parteċipanti għedin jaddu, sanajdu għek l-ewel 900 metru ta' din il-tiġri għal-kmant dejjem ant diva du Padwang ta' Paul Gallia li kompizzom il-kman Mc temmek minn dawk li juma il-parteċipanti l-ohra f'dika l-ordni għanna l-rodni għat manna ħata rejl fi ġibadrek dejjem fil-pocket ta' wara l ta manna barata dawn, just be proud man kill Jorgensen eti kompli bil-pressjoni tijaw fuq il leaders kif dawn izmi melissa tilajn dejjem f'dina l-ordni għawek għal dawn il-parteċipanti tal-klassi bronze Malta, Sweden, Denmark, Encounter Race, fadalla ħar ta' din il-tiġrija propju b'dawn il-parteċipanti tilajn dejjem f'din għal-ordni f'din il-fazi tal-tiġrija ikomplu javvanzaw emmek wara dik li hija il-debba e diva du padwang un bat ikomplu edzek zvimel oħrajn ohrajn just ġas li kompli tila dejjem nejn fuq naħa ta' barra filmik xuf kif dawn zvimel l javvanzaw għaw ekk f'din għal-ordni f'din il-fazi tal-tiġrija e propju għanna e l-diva du padwang li sissar marat lebda attak għal-kemissa minna minna ħatta wara l-oħrajn fostom dek liwa, hip -hop, dier, li huwa hip-hop l ta' bjarke Hagensen mid-dani marka li għedi prova jitlab saħtu għemmek mal naħa ta' barra tal-lider kifissa din it daħlet fil-ofol taħħa għawek propju għal-dritta finali fada l-laħar ftit metri dejjem diva du padwang ta' Rodniga taħt l-attak pero ta' ġagwar d-dukka jull fl ma' xeris Faruġa dar mal naħa ta' barra tal-lider kif għedi sibli spazju kol fiġi badrek biex jibda l-attak finali tia, Gat, ba mek badrek, flimkin ma ġagwar deka jol għet jatakaw, l-diva d paduang, wa fiġi badrek, għawek, l-idmur e fuq uddin fiġi badrek, minn diva d paduang, għawek li komplu, għawek, flakħar ftit metri, propju ta' din il-tiġrija, għawek, jahroċ rebiħa, fiġi badrek, l-in għalat minn wara, Dar il-leader bixbekk rajna l-Rodnigat johro xrebi vantax tatul mid-debuttant Jaguardi Kajota ċeris Farrugia un Diva Dupa Wang u Eros de Klevens li għal u fit u irraba post. Nifraħlek din id-debba Fiji Badrek għada kem ġiet relegata mill-klassi Silver, ġat nizlet fil-klassi illi tkun komda għalija, però matlu septruħek malu fuq innaħat ġewa. Ija, ħatluq tajab kont mort ta' għoddim. Il-bizatiri matri għinet tajt noħroċi għole, ħarriġt fil بديت سبنا دفقولتا إن لايت وربع شورتا. في الفات من كن أتيراك نحسب كأتين دونا للدبات عن دار ريزورسي برا داكين يعني تستش تهرج في الهين يولع سبشن متراينا اللي كن مزيم الدبوتانت اللي كن نزل بسخت وحفنا فو إنها تبرع. يا تاسبين تايب داك الزيمل ورنا ميو لايت نفرح لك. Mestiġrija, klassi silver, Malta, Sweden, Denmark, encounter race għawek għanna propju 12 il-parteċipanti jħorf din il-tiġrija taħ biberija b'numru 1 professor Jason Vassallo, 2 falkanor, xeriz farruġa b'numru 3 taħ definej rodnigat, 4 kalinde majkapo, Sean Formoza b'numru 5 kara, Michael Jorgensen minn Danimarka b'numru 6 Dartanian D'Artagnan France, Monika Salgren Frommel minn l-Svezja b'numru 7, Banbat hope, Ladej, Bengt Olsen minn l-Svezja, b'numru 8 Eskudo, taħ Kert Farrugia b'numru 9 Fandango. Fangjo Madrik ta' Eman Attard, unbat għanna bil-numru nistaw id-duwek 10 il-Jantin GC ta' Bjerke Hagensen mid-Danimarka 11, Elegant Frost-Polgalja bil-numru 12 il-gusto per Damberg ta' dekli juwa id-Danimarka. Għawek kif rajtu sinjuri bidu tajje pal-parteċipanti kolla l-aktar veloċi kif mistenni ikun professor bil-numru 1. Ha mill-ewel fit-luqta din il tiġrija biex bekkir nesġilu jihu il-kmant wara imur mill-ewel emmek rodni għat permetz ta' definejum bat jitilaw f'dik dikal ordni u kol mal-ohrajn fostom il-numru t-nejn ta' falkanor ta' xeris farruġa mal-naħata barra ta' dawn għanna t-tila ta' jep emmek dik li kienet high hop la' dej li fl ma' Bengt Olsen tal l-Izvezja toħro xeb saħħita fil-bidu ta' t per perotin Filmik xuf warajja għandan bat l-dawk li juma fanġo madrik kifu kol il-zimel propju emmek elegant frost. Isegwu f'dika l-ordin bat il-gusto ta' per Danberg il-li manna ta' baratijaw jaraw kol l-avvanz emmek ta' parteċipant iħol li tilab kif għakif fuq u u professor il-li iħate veloċità nistaw najdu ek superjuri għal din il-tijġrija, Fakrukum din il-tijġrija tal-klassi silver għawek, għanna veloċità tremenda nistaw najdu ek għal dawna l-ewel kilometru u mitmetru ta' din il-tijġrija professor ritmu tajjeb immens għal dawni zwimel f'din il-tijġrija ta' ħbiberija bejn dawk li juma ġereja Maltin, ġereja minn l-Amicer ta' Sweden U id-Danimarka għawek ed-din naraw l-Jason Vassallo Professor ikomplu til-lajn fuq u dim minn Defi Nei, unbat għanna l-Falcano Rufangio Madrik, illi isegwu fit-tilet u il-Rabba post, tila awarajom unbat dak li juwa Elegant Frost, kif dawn zvimer ikomplu javvanzaw minn dak li juwa Sean Portelli per mesta kalinde majkapo, u għet i-profa il-haqmahom u el il-gusto emmek per Danberg bil rabba bil il-pozizjoni ta' sit-post biex bekk. D'in il-fażi ta' tiġrija. Professor, nista' ngħidwek in Abes U wissa għandna lil Definej il-limar Fuq quddiem wa definej ta' Rodni Gatta għek li jiġri quddiem dak li huwa Falkanor ta' xeriz Farrugia u fanġo Madrik ta' Ema Nattart wa Rodni Gatta għek li indirizza għal boħra, il-Zimel tijaw lejn rebħa oħra fil-programm tagħna Rodni Gatta mela jirbah ukoll it-tini encounter race Maltin u barranin għawek birrebħa tmur għant dak li huwa il-zimel definej minn falkan orta Xeris farruġa u fanġo madrig ta' -eman Attart kien forsi elegant frost li neċru jamela finalment fir raba pozizjoni emmek aktar lura mill-grupp ta' uddim, kif tajdu tal-għaw sinjuri mela rebħohra għal definej li kien parkjat tulli li trikolla wara professor li kien l jillidja bil-sprint tijaw fl-axar 500 metru neċi li joħroċ Tajt, Tlet trepħit u kol fil-program tal-lum, ze u f'dawn il tġrijiet ta' biberija, għal darbora kont et-tibda bħala favorit assolut dan Zimer Definej, li u kol għadu kem nizel minn klassi Gold. Ja, Silver ja klasi tijaw. Bħala Zimer kienna aħjar minnom, anka bħala punti, ma' Zimer konsistenti dijem jati 100% Għad-differenza ta' t l oħra u din t-ġrija kienet waħda fuq il-pejs, Rodni, fejn rajnik tamil l-ewel dawra wahda u 15, un bat kellek laħar dawra 13 u nofs. kienet t-ġrija kollu, għamel tajjeb u għamel t-ġrija d kollu. mot il-mot din orbu kolle l-offol ta' dana il-program, ser imorru fit-tiġrija riservata għal-zvimel ta' l-ola klassi, għawek għanna il-klassi premier f'din il-sittiġrija tal-program fejn bil-numru 1 insibu l-Durello, 2 Eldorado de Ver bil-numru 3 Express Deliton, 4 id debutant Eveil ev Dulupin bil-numru 5 Test Drive, 6 Capriz Dekos, Cosse, 7 Adok. -ok. Min numru 10, bat għanna l easy għatu, 10 għal-kaponestekka bil-numru 11, Arvid u 12, kondiora għu għek, bidu uffiċali ta' din il-tġrija fej edin naraw il-bidu tajjeb l uħut min daw il-parteċipanti fostom il-debuttant Evel Du Luppin il-li neċilu jihul kman ta' din il-tġrija manna ta' baratijaw imur mill ewwel u koll Michael Allul per ta' test drive imur fil-tini pozizjoni un batanna vdika l-ordni għawek l-dak li huwa il-Zimel Durello ta' Clint Vassallo li juhu postu emmek fil tilet pozizjoni ma' dak li huwa il naħat ar e kif forsi f'dawn iż-Zimel edin naraw u kol oħrajn edin javvanzaw aktar veloċi mal-naħat ta' barra e kif propju dawn il-partecipanti jkomplu tilajn. issa b-veloċi ta' in -ok, il-numru 7 ta' għadok il-li fl-imkien maġġez margafa jinexilu jihu il-vantaċ minn dak li juwa evej l-dullupin biex f'din il-fazi tal-tiġrija għek għanna l-dawn il-partecipanti għek e t-lajn fil-gurva għadix f il-fazi tal-tiġrija ikkompli dejjem zimel Adok ta' ġez -ja, margafa Għawek tila fuq u d l ewwel elf metru f'din il-fazi tal-tiġri taħt l-attak ta', ta -kapris de Dekos biex bekk un-bat um evvejl ta' Rodnigat tila fit pozizjoni minn Arvid S.H. i komplimbat test drive f'dik l ordni jemmek segwit ma' naħda barra tijaw minn għal-kaponestek għal-li la' fissit. Pożizzjoni bat, Durello u dak li huwa kondjor segwiti minn Express Deliton u il-zimel ta' Redent Magro emmek mal-naħata wara Easy Atu jala dan il grup ta' parteċipanti issa u ma' f'dana il-grupp meta kena u koll diffikulta għal Eldorado Dever, fuq u dim et ikollna l-kambjamenti u koll l-avvanz, issa ta' dak li huwa Arvi zimel ta' Karl Karwana li kompli javvanza f'din il-fazi tal li tiġrija u għal dak li huwa ġezmar għafa, pero il-lead dejjem ant edok Karl Karwana u dak il il li il-zimel propju u Arvid arvi jitla f'dik li hija il-tini pozizjoni mannaħata ta' barra tal-lider minn dak li huwa Dullu penna kif rifdin il-fazi dawn il-parteċipanti issa jaraw jina għatmahom l-easy għatu li tila saħtu fuq inna għata barra wekka l-redent magro imur mill-ewwel fil-tini pozizjoni ma dak li juwa għadok -ok, għawek bissir sir aktar interessanti din it-iġrija għadok -ok, dejjem fuq u d min dak li juwa il zimel propju easy għatu li jikompli għawek f-din il-fazi ta' t-iġrija javvanza propju ma dawn ta' e u d-dim ider robbligat rite johroċ minn ġewwa għagġa li jinsab bħalissa fija ma' barra ta' dawn. Kondjor ta' Polgal jessa qed jibda attak tlieta fuq il-naħta barra l-istess kif jagħmel Durello Awek mal-naħat ta' qudiem kifissa kif da jissa dawn iż daħlu fid-dritta finali. U waqadok il għadu fuq qudiem taħt attak ta' Kondjor, kif ukoll Evelle Dulupin li issa sab l u wara rodni gatta li tilab zaħtu ma' ta barra tal-leader b'Venez ta' Evelle Dulupin minn dak huwa iż Durello ta' Klin Vassallo għawek, rodni għat v għal-raba darba f'din il-laqa minn sit t-ġrijiet, rodni għat rebbi ta' debuttante e Dulupin li joħroċ rebbi b'nof stul minn dak li juwa Durello li kolli kuntanta bittini pozizjoni kif dawni zvimel tal-klassi premier rajna bejnietom tiġrija mill-izbaħ Rodni Gat, perfett kullum kien wara dar il-lider tulli li triq jati l-attak finali fl-axar f, f titmetri metri bevejl dulupenni jirrispondi ta' jilqa għall-attak il-li kellu ta' durello man naħta baratija u joħroċ rebbi kemela rebħa għall-zimel evejl lupin fil-tiġija ta' klassi premier min durello umbat rajna l-kondjorja la' fit post is-siltu wara pozizjoni ad-dok u Express deliton. Il-tielet <ip> darba konsekutiva, raba wahda fil-program tal-lum il-ijat ħdeja wek, darba perro kellek zimel li kien qed jagħmel id-debut fil-korsa. Zimel kont qed ma ħaddimtu jien ma suqtu. l-bira, taħgħolok mal-korozza martejab ħafna, żimel għandu l u wkoll. Daħal naqra bjata jtu tlu ma' l-karotza għallajtu, parkjajtu, uħriċ xtrabbi zimel għandu biex iġri, u rebaħ faċli. Rodni, baħze uċt fil-program tal-lum inklużi t-tazza u kol Johnny Walker, t tiġrija illi imis fejn intu kol għandek zimel, f-din t-iġrija, għat għatitlaq għat bin numru seba, Far West de Xenu, zimel il-debutta propju fil-kampjonat, ta' din it-tazza u rbaħt kis semifinali ċinu ma' s-sibijiet tijak? Għad-dizimel tajjeb u ma' z uħra tajjeb naraw xin s Signori, għu għek tibdaw kol dik li kienet l-aktar t importanti tal program ta' nal-lum na għu għek dinna għaw il-bidu uffiċjali tal-edizjoni 2024 tal-Johnny Walker Cup pal-Zwimel tal-Classi Gold għu għek bi-numru 1 għanna l-Eurythmic Sisu, 2, Forever Dujuan, bi-numru 3 Dug Doug bi-numru 4 Attusa, bi-numru 5. Destrier Dor, sitta, Extra Mossa, bil numru 7, u mbatin sibu l-dakliwa Far West Deschenu, 8 Arno dell'Est, Mittini Filira, numru disa, Espit Cupito, 10, Vincent As, 11, Flash di Seland, 12, egzekwa de Cos, 2000, 140 -er metru, għawek għal-dina il-finali bidu uffiċali, propju minnissa taħħawek għedin naraw il-bidu tajjep għal-Extra Mossa, mannħata barra kifu kol Far West Deschenu, jurit miksisu, mannħata rrejlu kol, kollu bidu eccellenti juhu postu wara dar il-leader ftit ta' diffikultà għal Dug Duxen l sfortunatamente kun għawek nista' ngħidu barra minn din it-tiġrija propju fl-ewwel battuti tagħha meta qegħdin naraw il fuq qudiem u il-baldakino illum fuq extra mossa wek nista' ngħidu hekk segwit minn Unit Mixisu ta' Kevin Xibernas ma' ħata barra. Farwez Dexenu bih rodnigati prova jagħmel ftit tal-pressjoni, però no il-baldakino jagħmel aċċara illi mhux lest illi iċedi postu f'din il-faza ta' tiġrija, ma' naħata ġewwa ma' tagħna lil ħattusa ta' tal-leja li tila tajja pemmek fit tielet pozizjoni minn SP ċupito biex bekk f'din il-fazi ta' tiġrija il-pace ik kalma xiftit wara l-attakki li kena fl-ewel fazijiet ta' din il biex bekk issa no il-baldakino u nisa najdu ek ekstra mossa edin jirregolaw xiftita aħjar il-pace jurit miksisu wara dar il-lider u ek pozizjoni eccellenti għazimel Zimelta, Kevin Xiverras manna ħata barra farwes deċenu u Rodding għate ikomplu iżommu il-pace ma' dawn ta' u d arma fil-pressjoni wara Redent Magro, na naraw ta' destri erdor, un bat l-li dik espiċu bito ta' ta' kamilleri, segwiti dawn min il-Forever Dujwan ta' dak li juwa, Vassallo minn Vincent Tass, illi flimkien ma' Oliver Biffa jinsab jokku pal-pozizjoni tanna ħata għara flimkien ma' Flash Desenand, de Dekos, u Arno Dell'Est, mit metru għatmim, u għaddeja mek stramossa li fil-pejsa wek ritmu ta' biex jevita attakki kmini f'din il-fazi ta' tiġrija għal dakino minn Eurythmic Sisu u Far West u l-sissa għadu jakkumpanja fil-mikxu f-sam il-bidu dan il propju għal dan il-zimel ta' Rodni għad segwiti minn naħat għom minn ħattu sa kifu destri erdor un bata għanna zbim l-ohrajn l barra flash desa tila barra. Ta e l de Seland tila batta klita fuq nħata barra filmik xuf de diffiċ l-immenz b'dan il ta' tijġrija espiċu bito jazel man naħat għarrejl biex din il-fazi ta' tijġrija għanna l-ekstra mossa liżom zom il-kmant Far West u min unit mixisu un um għanna li lespicju bitoli sapru huwa il leaders għattusa titlati ta' fuq naħta barra tibda l-attaktaxa għawek għal ki vertikal leja t mill-izbaha għawek senjuri fejn ekstra mossa għatandu 200 metru xitefendi l-vantax tijaw u għu ekstra mossa minn unit mixisu għattusa għawek l-elzabu għu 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 ta' din is-sena l edizjoni 2024 awek rebħa mill-isbaħ għal dak li huwa Kevin Xiberras permezz mesta jurritmik sisu l segwa wara dar il-leader tul it-triq kollha, finalment battak finali u l-sprint tiegħu fl-aħħar 200 metru jirnexxilu joħroġ rebbieħ wek propju Juritmik Sisu minn dik id-debba ta' istess talel el sa' u kol-propjetar ta' Kevin Xiveras, pero awek ikkun Unit Mixisu illi johroċ rebbieħ għal-Kevin Xiberas Tullunovs minnħattusa e Spicciu Pito u ekstra mossa li finalment id-defenda il-raba pozizjoni rebħa tal-edizjoni 2020-2024 tal-Jodie Walker Cup għal-Unit Mixisu u Kevin Xiberas. Għax Oliver Illa, Oliver jismek inti, tiju l-lumra bati kbira. Kevin, jurit miksisu, għalbu tajba, naħseb biex t-diskrivi. Ma għandek xe xtajt kontrajħ. Zie mel tani sodisfazzjon kbira. Ma tanċ kessebħalu, jaw man sejb xo għadda minnum. Kevin, f'din it-tiġrija kelkom żewġ tiżwiemel. Jurit sizu debba pjuttost ġdida ħattuża. Meta tellaw il-polozz tkellimna u kont kuntent ukoll bin-numri numru wieħed għal Jurit n numru erba għal ħattuża. Da għan numru kien xorta ħażejna fil-final dejjem wara 12-9. L-ewel darbili ta' numru għoddem, ħat-pieċir bil-wanna ċet nista' hojaqla Wassalni. U fl-axħarat kif se għet nista' nirbaħ. Kelkom fluttuħ veloċu fil-fat kem minti u kem ħattusa. Pero ħattusa għal-kem provat forsi t-mur għablek irna xila t-parkija warajk. it tiġrija kelkom inno il-baldakino u dimkom il-ħin kollu mossa il-li beda jindumna u koll bil-potenzjal li kelkom intkom un-fat ti beda jiprova jizommok malu ġewa.

Din naddu għal diklija it tminja u l-aħħar tiġrija tal program Programm li kif stajtu taraw kien wieħed mill-aktar entużjażmanti anke bil-finali. Johnny Walker li għadha kif Adit ftit tal-mumenti ilu għaddejna issa għall-tiġrija propju tal-klassi gold, bil-numru wieħed għandna lil Billy Holiday Tnejn u in insibu l-lenk Brem Orange bil-numru 4, għandna lil dak li huwa ġibus Indian bil numru 5 għawek n-sibu l-li jam dama bil-numru 6, ekler devu, seba d-didi star bil-numru 8 Ganymed de korberi disa edem pete vinjer, 10. Mbatt għanna għawek l-derbi xe valerejt, naġġibu zneda varni 13 bisetra għawek bidu il uffiċjali nata ftit tal-moment ilu edin naraw propju l dawn il-parteċipanti tal-għajn il wara il-leader li huwa sissa li jemdana għal-kem attakki minna ta' barra edin japrofittaw mil-fat li ġezmar gaffa donnu l-est li ċedi postum fatti jamel il-movement tijaw għawek propju Paul Galia li permetz ta' dak li il-zimel tijaw għawek bil-numru 6 ekler devo imuru u jihu il-kmant ta' din it għal kem issa ikun di di stari li laħa ma' dawn ta' għoddim u finalment ikunu il-li imur u jihu il-kmant biex din il-fazi tal-tiġri għedin naraw propju lil dawn il parteċipanti issa taħt il-lead ta' dak li huwa propju Didi Star illi kompli mek, minek, li kompli avvanz emmek, minn Eclair Devo li għal darbora johroċ minn wara dar il-leader biex ikunu illi imur issa għal darboħra fil-kmand ta' din il-tiġrija kif polga li għajpoġi zimel tijaw. Proprio piazzato o diem anna awek lel dawn e le partecipanti li sta ed e complu e duro awek ad allewel elf metro tadinetigia -er de vom in di di star. Umbat lijem dana segwiti barata, humdaw, min ħata barra taħħom daw minn Brem Orange li palissa jtijġri filmik xuf segwit wara minn Biset. Umbat li kalor bus Indian madwar is sit pozizjoni flimkien ma Billy Holiday illu misjuqa minn Christian Bartolo wara daw numbat għanna l-Enclose flimkien ma dak li huwa derbi ċe Valerij illi jissa ija titla tlita fuq il barra jiprofa jibda l-attaktija għawek il-zimel ta' Charles Kamilleri li fdin il-fazi għed jipprova jitla ma dawn ta' uddim e kif javvanza e propju ma' ta' barra ta' dak li brem orange issa qed jibrova kol t tnejn fuq n ta' barra fil-mikxu wara qed javvanza ukoll enclose, Ekler devo pero sissa hija lidja lil dawn il-parteċipanti sa li wassalhom mal-aħħar metru ta' din il-tiġrija dejjem taħt il-gwida ta' Paul Galja minn Didi Starta Owen Inxikluna li jinsab wara dar il-leader tul it-triq kollan għanna l-dak qual è la difficoltà al n-close, bixbeck e colli abbandona. Din il-tiġrija, din il-fazi taħħa, e kif zvimel oħrajn, pal-muma dak ta' kliferti kalleja, minna ħatta għara, biset, issa tilab saħtu jmur fittini pozizjoni jammek, li ta' fuqna ħatta barra, għandhom zon l-spazju zvimel oħrajn, pal-muma li jimdana, kif u koll zvimel oħrajn il edin jibruvaw, javvanzaw, pal-muma ġibus indien, e kif issa dawni zvimel jaraw li l devo jillidja l-axar 400 metru minn biset, u dak li juwa ġibus indien, med de korberi li kienet l-ura immenz tu li tiġrija iġrija kolla b'ljem dan essa u kolli spazju biex fronta għallin inqas il-pjazzamenti f'din il-fazi u għekler devo li għetji prova jahrap minn ġibus indien li fl-imkien maġanet in spiteri għetji għamil l-axar assalti għaw għaw għek perro għatanna dejjem li l-dak li għekler devo li il-vantaċ minn ġibus indien għekler devo minn ġibus indien għaw għekja roxrabi għekler devo minn ġibus indien li jem dan għajlaxa fit-tirat pozizjoni bil-raba post imur għal de korberi Beridi kienet sinjuri l t ha tiġrija tal-programm rajna tiġrija sabiħa mens bitmim mill-lisbaħ kun battut bej Claire u dak li kien ġibus Indien finalment kun iż ta' Paul Galja li jirreżisti wara nistgħu ngħidu il-ħafna attakki li kellu jati biex jżomm il-lita din t e, tul il-triq kollha nistgħu -oh ngħidu hekk b'nofs biss minn ġibus Indien li fittini tini dirati jagħmlu post. Dumb zimel illi għatma kon soqtu dan zimel ekler devo. Iwa, il niftejt nħadmu, t tħiġi ta' qabel da' ma' staħi xinsuqu, sa' u għahda l-Franċis u ta' qabel di' ma' staħi laqqas, emma l-lum kellu nambertajja po' kelli fiduċa zimel. Um, Flaħar uh, parti ta' tiġrija fil-dritt finali yeah, we rajna mżewġ we t-zwimel li ipprovaw iqar bulejk, pero dert li li <gibli> kont konfidenti illi rrebħa ma jistaw xieħdu jilek. Iwa, tajtna għama triq biex mwortu għarġaq lajt, li ġalija, b b'saxtu, trapt l-una għaf fil-bidu ta' dritt, un bat ħassajt li ħanerba.